Rumena ta' 32 sena li tgħix San Ġiljan inżammet arrestata wara li ċaħdet li serqet mobile u li kellha fil-pussess tagħha stun gun mingħajr liċenzja. Fil-qorti nstema li l-pulizija kellha informazzjoni li l-imputata kellha affarijiet misruqa u marru d-dar tagħha b'mandat ta' tfittxija. Id-difiża kkontestat il-validità tal-arrest hekk kif sostniet li l-mandat kien bil-Malti u l-imputata ma setax tifhmu. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonata li ħelsin mill-arrest hekk kif hemm biża' serja li din tikkommetti reat ieħor, instema kif l-imputata ilha sentejn ma taħdem, iżda minkejja dan tgħix f'appartament b'kera ta' 700 euro fix-xahar u allegatament tonfoq 50 euro kuljum fid-droga. Libjan ta' 34 sena li jgħix il-fgura nżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li kiser il-kundizzjonijiet tal-qorti. Hawn kien spjegat li l-pulizija fil-komunità kienu qegħdin waqfu diversi nies għal raġunijiet varji u waqfu lill-imputat. Eventwalment sar magħruf li dan kellu xi kawżi fil-qorti u kien ilu ma jiffirma fl-assa xahrejn. Intqal li huwa ġie arrestat u sostna li jrid iweġġa' lilu nnifsu. Id-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest.